Imsejsa fuq il-prinċipju ta' ġustizzja soċjali fejn kulħadd igawdi mit-tkabbir ekonomiku tal-pajjiż, il-General Workers Union ippreżentat għadd ta' proposti għal budget tas-sena d-dieħla. Proposti li fil-maġġoranza tagħhom huma mirati għal gruppi speċifiċi tas-soċjetà li għandhom bżonn għajnuna partikolari. Fosthom talbiet tar-reviżjoni tal-pensjoni bażika anke mhux dik kontributorja, tal-pensjoni tal-wens, dik tad-diżabilità u s-supplimenti. Kif ukoll talbet żieda fil-means testing li fuqhom jinħadmu l-benefiċċju soċjali. Il-General Workers Union ipproponiet żieda permanenti tal-in-work benefit u l-introduzzjoni ta' żieda separata għall-impjegati bidħul minimu u dawk biftit iktar minflok żieda fil-paga minima. Fissrinna r-raġuni wara din it-talba is-Segretarju Ġenerali Joseph Buġejja. General Workers Union qed ngħidu li din is-sena isir studju bejn l-isħab soċjali kollha u l-Gvern biex naraw eżatt l-impatt tal-living wage, kemm fuq il-pensjonanti, kemm fuq il-ħaddiema, kemm fuq il-djar, il-kompetittività tal-pajjiż, kif ħajjiġu affettwat il-postijiet tax-xogħol. Però b'mod immedjat il-Gvern għandu jagħti bonus addizzjonali jew għajnuna supplementari lil dawn il-ħaddiema li qegħdin bil-paga minima. Il-Union talbet ukoll ir-reviżjoni tal-għoli tal-ħajja tibda ssir kull 6 xhur flok kull sena. Il-marda irrida tal-kanċer ukoll sabet posta fil-proposti tal-Union. Għamilna għall-ewwel darba bħala trade unions li għamilna proposta li dawk li għaddew minn xi trattament u għadhom qed jirċievu trattament jingħataw lif addizzjonali mediku sempliċement biex imorru l-isptar u tonqos il-pressjoni fuqhom għax ikunu ħadu l-lif u s-sick leave kollu li jkollhom. Proposta oħra li għamilna għal dawn il-persuni huwa li jkollhom il-pagamenti fuq id-djar ifriżati sakemm tkun riżolta l-problema tagħhom. Il-Union ħeġġet l-introduzzjoni ta' diversi tipi ta' leave fosthom urgent family leave u biex il-ħaddiema ma jibqgħux jitilfu ġranet ta' festi li jaħbtu s-sibt u l-ħadd. Għal-ġrida kontinwa kontra l-prekarjat, il-General Workers Union talbet l-Gvern jilleġizla biex il-pagi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tal-kuntratturi jew ta' aġenziji tax-xogħol temporani tkun ugwali għal tal-ħaddiema tal-post. Proposta oħra kienet dik ta' tnedija ta' skema simili tal-first time buyer għas second time buyer li ma jkunx benefika mill-iskema ta' qabel. Bil-miżuri proposti il-General Workers Union tispera li bħalma l-Maltin rażnu ċintorin fi żmien l-awsterità taħt gvern preċedenti, issa l-poplu jgawdu l-frott tas-suċċess ekonomiku tal-gvern preżenti.